Mela s-suġġett qudiemna huwa l-eroj tar-riforma. Il-predikatur Martin Lloyd Jones f'diskors li kien ta' fl-1960 f'Edinburgh, fl-Iskozja, waqt laqa kommemorattiva tar-riforma ġewwa l-Iskozja kien qal xi ħaġa hekk. Għajdu li tridu fuqi, jien nadura l-eroj. U biex ma jifmux ħażin, sintendi kompla jispjegaw għalhekk. Fis-sens li noxa nħares lejn raġel kbir u naqra dwar ħajtu. Fi żmien ta' nani spiritwali bħalma hu dan, tajjeb ħafna taqra dwar nies kbar u eċċezzjonali, aħna tant nixxiebħu. Il-koll daqs wieħed, imma dawn l-irġiel kienu ġganti fuq l-art. Illum se nagħtu daqqatajn sintendi fil-qosor lejn żewġ protagonisti maġġuri tar-Riforma Protestanta, Martin Luteru u Giovanni Calvino. Sintendi aħna konxi li l-lista teroj hija ferm itwal. Nistgħu nsemmu l-ħafna nies, nsemmu l-Wycliffe illi ħafna jqisuh in-nannu tar-Riforma, jew il-Jan Hus li ħafna jqisuh il-Ġwanni l-Battista tar-Riforma, tnejn li huma seklu qabel Luteru, 100 sena qabel. Jew nsemmu il-Tyndale, Bullinger, Farel, Knox, Zwingli u ħafna oħrajn. Irġiel u anke nisa li taw kontribut u forsi ma tantx huma msemmijin fl-istorja. Hija ħasra li ħafna evanġeliċi f'pajjiżna m'għandhomx li x'kien idea min kienu dawn l-eroj. M'għandhomx idea minn xi xaddew, x'għamlu fil-ħajja tagħhom u kif Alla għoġbu jinqeda bihom. Ħasra tafu għaliex waħda mill-affarijiet li inna li rridu nservu lill-Alla tgħinna hija proprju din li nħarsu lejn il-ħajja u l-karatteristiċi pożittivi ta' nies li fil-passat kienu ta' barka tremenda għall-Knisja. Nħarsu lejhom u minnhom nitalmu lezzjonijiet prattiċi. Lezzjonijiet li mbagħad nistgħu napplikawhom għall-ħajja tagħna fil-preżent. U għalhekk hija ħasra għax qed nitilfu għajnuna kbira li Alla propju kellu f'moħħu li jagħtina. Għalhekk illum nixtieq introduċilkom lil daw iż-żewġ individwi. Avolju huma tnejn mill-aktar irġiel naħseb jien mibgħuda, immaqdra, ikkalunjati, ġieli b'kattiverija u malizzja tremenda mill-aktar mill-edewa tagħhom. Kemm meta kienu ħajjin, kemm tul is-sekli saħansitra sal-ġurnata tal-lum. Minkejja dan xorta waħda nixraq ilhom it-titlu ta' irġiel kbar, ġganti fuq l-art, eroj. Ħalla qabel inkompli però ngħid tliet affarijiet biex inkunu ċari. L-ewwel nett, illum mhix se nifoka fuq it-tagħlim u d-dottrini li dawn ħadnu u xandru permezz tal-ippritkaru u l-kitbiet tagħhom, dik hija minjiera enormi ta' ġawar prezzjuż. Tistgħu tfittxu l-kitbiet tagħhom u ssibuhom hemmhekk. Illum mhuwiex il-post li nitkellmu fuqhom. It-tieni, bl-ebda mod ma rrid nagħti l-impressjoni li dawn kienu xi infallibbli. Ma kellhomx difetti jew djufijiet, inkella m'għamlux ukoll żbalji, xi wħud minnhom naqa' waħda ħoxnin. U t-tielet, impossibbli fil-ħin li għandna illi nidħlu fid-dettall kollu ta' ħajjithom. Ħajja mimlija ġrajiet kbar u avvenimenti innumerabbli. Okay? Allura tifhmu li bil-fors se jitħalla barra bosta materjal. Għaldaqstant l-intenzjoni tiegħi tajjeb li tkun ċara. Hija waħda ristretta u anke speċifika. Wara sketch tal-ħajja tagħhom ħansemmi numru ta' karatteristiċi pożittivi li spikkaw fihom. U dan se nagħmlu mhux biex intom timlew moħħkom b'xi skoss informazzjoni xotta biss, isna xi history lesson għalkemm għandna bżonn l-informazzjoni, però l-iskop ewlieni huwa biex titqanqlu, biex titħeġġu, biex taraw kif Alla ħadem bil-qawwa fil-ħajja ta' dan nies u allura jista' jaħdem fil-ħajja tagħna bil-qawwa bl-istess mod. Nitħeġġu aħna wkoll biex kif naraw il-ħajja tagħhom ikkonsagrata l-Alla, hekk ukoll aħna nikkonsagraw ħajjitna illum lill-Alla. Hekk kif fihom naraw jispikkaw xi virtuwijiet li forsi meta nħarsu lejn nafus narawhom nieqsin, nitħeġġu għalihom, nixtiequhom, nixxenqu għalihom, nitolbu lill-Alla biex ukoll iberikna permezz tagħhom. Għalhekk ħanibdew billi nħarsu lejn Martin Luteru u nagħtu sketch fil-qosor, insomma, pjuttost fil-qosor tal-ħajja tiegħu.
Luteru twilet fl-10 ta' Novembru tal-1483. Familtu kif qalu stess kienet pjuttost fqira u l-ġenituri tiegħu kienu stretti ħafna. Ġifieri ddixxiplinati b'mod esaġerat. Anke l-iskola kien trattat b'dik id-dixxiplina esaġerata. Darba jgħid li l-għalliem saħansitra sawtu 15-il darba. F'nofs ta' nhar ġifieri, immaġinaw. U għalhekk wasal biex qal l-iskejjel kienu għalih purgatorju u infern. Ġifieri bid-dixxiplina esaġerata. U minħabba f'hekk naraw li kiber pjuttost timidu. U anke magħluq fih innifsu. Madankollu l-qudiem meta kiber kien konxu li għalkemm f'ċertu aspetti l-għalliema u l-ġenituri żbaljaw fis-sens li d-dixxiplina kienet esaġerata, aktar sa pożittiv milli negattiv xi kundanna. Talima minn is-salina wkollu. Esperjenzi koroħ pruvaw nfittxu aktar pożittiv fihom milli negattiv. Missieru dejjem xtaqgħu jsir avukat u fil-fatt poġġi fl-aqwa skejjel ta' dak iż-żmien. U Luteru kien student tajjeb, student mill-aqwa, u għadda minn skola kulleġġi renomati ta' dak iż-żmien. Ta' 14 sena intbagħat jistudja f'Magdeburg. Waħdu, bla ħbieb u anke bla flus. Fil-fatt kellu jittallab fit-toroq iħabbat il-bibien biex jaqla xi ħaġa ħajkollu xi jiekol. Minkejja d-diffikultajiet Luteru rnexxielu jippersevera u laħaq ukoll l-istandard għoli ta' eċċellenza anke fit-tagħlim li dejjem xtaqa. Qatt ma staħa minn da żmien, meta jitkellem fuq Luteru anzi jgħid u kien iqisu bħala wieħed mill-mezzi li Alla nqeda bih biex għamlu r-raġel li kien fil-futur. Saħansitra kien jirringrazzjah tiegħu. Again, talima oħra, meta nħarsu lura u meta ngħaddu minn esperjenzi diffiċli u koroħ kemm kapaċi aħna mhux biss ma nisħtux il-Alla ma neqerdux imma nirringrazzjaw l-Alla x'permezz tiegħu ħajamilna l-irġiel u nisa aħjar aqwa. L-ewwel tħarrik tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tiegħu narawh qisu meta kellu xi 18-il sena. Għaliex jgħidilna li beda jkun imħajjar u jinteressa ruħu aktar f'Alla u fir-reliġjon. Dan huwa l-ewwel tħarrik. Wara kollox jekk niftakru anke aħna, wis probabbli dak kien l-ewwel ċaqliq tal-Ispirtu fina. Ninteressa ruħi qabel kont ma nagħtix każ, illum nibda nagħti każ fuq Alla mistoqsijiet fuq il-Bibja. U jaħsbu li ta' 18-il sena hemmhekk beda. Dak li ġara fis-sajf tal-1505 biddillu kompletament id-direzzjoni u d-destin ta' ħajtu. Kif xi wħud minnkom tafu kellu l-vakanzi, u hekk kif kien sejjer l-Università wara li żar il-ġenituri tiegħu qamet mal-tempata nobis. Fil-vjaġġ tfaqqa sajjetta eżatt miegħu, Luteru waqa' mal-art, mwerwer niżel għall-kubtejħ u ħaseb illi kienet wasal il-jum tal-ġudizzju. Wasal il-ħin li jiena nidher quddiem Alla u ħalla jġudikani u probabbli ħajbatni wkoll l-infern. Dak il-ħin stess imkexkex kif kien għamel weda u wieħed il-Alla li jekk jinħeles jekk ma jmutx minn ħajnata kompletament għalih. Jekk u Alla kellu jeħelsu. Jitlaq id-dinja mu jkonsagra l nnifsu għal-ħajja ta' Alla. Fil-fatt ma nqeridx, imma wasal lura qawwi sħiħ u żamm kemtu. Tant żamm kemtu li ħalla l-Università bieħ il-kodba kollha u fi 17 ta' Wissu ta' dik is-sena bil-lejl daħal fil-kunvent tal-Agostinjani ġewwa Erfurt. Kellu 21 sena u 9 xhur. Tajjeb ngħidu li d-deċiżjoni irrabjat ħafna lil missieru. Tantu hekk minn dakinhar ma baqax iqisu bħal ibnu u mistaġbin xitra kitiblu. Ġifieri ittra iebsa li kienet weġġatu ħafna Luteru. Fil-kunvent il-patrijiet l-oħra kif naħseb ħafna drabi jsir anke f'ċertu xogħol illum kienu jtuh mill-lar billi kien l-iktar wieħed ġdid u kienu jqabduh l-ar biċċiet ta' xogħol li kien ikun hemm dejjem hu kien jiblaħħhom. Però Luteru kien isib il-faraġġ tiegħu f'post imwarrab fejn kien sab Bibja marbuta b'katina letteralment u hemmhekk kif kien ilestim ix-xogħol kien imur u jitaxxa u jisrih billi jaqra il-kelma tal-Alla. F'dan il-perjodu Alla nqeda b'ċertu Johann von Staupitz. Dak kien il-vigarju ġenerali tal-Agostinjani
u serva ta' gwida spiritwali affidabbli għal Luteru, għax Luteru kien spiss jitkellem miegħu, kien intelligenti ħafna, allura kien ċertu dubi jirrispondihomlu u kien tieħ ħafna tagħlim siewi. Pereżempju, waħda mit-tħeġġiġ tiegħu, it-teoloġija tiegħek ġiba kollha kemm mill-Bibja. X'parir għalina llum. U parir siewi ieħor li kien ta' ħalli l-istudju tal-Bibja jkun l-attività favorita tiegħek. Dan kien Staupitz, il-Vigarju Ġenerali li Alla oġbu juża l-żmien twil fil-ħajja ta' dan iż-żagħżugħ Agostinjan Luteru. Kompla jaqra il-Bibja, speċjalment il-kitbiet tal-Apostlu Pawlu, u anke qabad jaqra l-kitbiet ta' Wistin Tipona, xi wħud jafuh Santu Wistin. Però kien żmien ta' taqlib u tiġrib spiritwali, taqbit interjuri. Fil-fatt tant kien imtaqqal bid-nubietu kif ħajeħles minn nubietu u l-prospett tal-mewt u l-ġudizzju illi kienu għoddu d-dispra. U fil-fatt anka riżultat ta' dan marad. Marad inspiċċa f'qiegħ sodda fil-kunvent u kien wasal f'xifer il-mewt. Però Alla oġbu jinqeda wkoll Patri xwejjaħ, Patri Agostinjan, li darba daħal fiċ-ċella tiegħu u taħ xi kliem ta' komfort. Ma kienux pariri bħal ta' Staupitz, ġifieri da ma kienx ħajiddisputi miegħu fuq id-dubji le, kull ma qallu taf x'kien emmen il-kredu tiegħek. Speċjalment jiena nemmen fil-maħfra tad-nubiet. Daqshekk qallu. Dan Luteru qallu nemmen qallu Luteru fil-maħfra tad-nubiet. Qallu xwejjaħ, imma mhux biżżejjed temmen fil-maħfra tad-nubiet ta' David u ta' Pietru, Alla jikmandana nemmnu fil-maħfra tad-nubiet tagħna. Jingħad li minn dak il-mument id-dawl idda fruq iż-żagħżugħ. Il-kelma tal-grazzja kienet ġiet pronunzjata minn dal-Patri u emmina. U wara ftit saħansitra ħarruħu l-kupra anka saħħtu. Hawnhekk għandna talima wkoll, hemm m'għandux nimmissjawha kif Alla jogħġbu jinqeda b'diversi nies. Il-Vigarju għad-dubi u għat-talim u saħansir dal-Patri xwejjeħ li kull ma qal emmen il-kredu. Għarajt ma rridux naqtaw qalbna, Alla juża l-għalliema u juża lilek u lili. Bis-sempliċità tagħna. Fit-2 ta' Mejju tal-1507, wara li kienu sentej fil-kunvent, ingħata l-ordinazzjoni, jiġifieri l-Mluħ Patri. U tejjeb ngħidu li missieru dakinhar attenda wkoll għall-funzjoni. Ħaġa li ferħet il-Luteru għalkemm anke waqlik l-mbagħad xorta tefgħalu xi botti biex ma jħallihx b'xejn, ġifieri imma l-inqas jidher illi kien hemm pass pożittiv. Sadattant Luteru tal-istudju tat-teoloġija ġab lawrja wara oħra. U Staupitz li baqa' f'kuntatt miegħu induna li Luteru kien moħli hemm prattikament f'dal-kunvent u x'għamel għaddilu kelma lil Prinċep Frederick u dan stiednu personalment biex ikun professur fl-Università ta' Wittenberg. U dan kien għall-ħabta tas-sena 1508, Luteru kellu biss 25 sena. Ġifieri kien għadu pjuttost żgħir. Dik is-sena stess, jew ftit wara, Luteru mar Ruma u hawnhekk ukoll kienet milestone f'ħajtu. Dejjem xtaq imur Ruma li kienet il-belt qaddisa, il-belt Alla, hemmhekk kien hemm il-qofol ta' kollox. Però l-esperjenza tiegħu kienet waħda mill-agħar. Baqa' skandalizzat b'mod speċjali bl-imġiba ta' xi qassisin. Saħansitra qal li sema waqt li kell qassisin jitmejlu u jgħidu x'kienu jagħmlu waqt il-quddiesa. Anka meta kienu jollu il-kalċi u l-ostja bil-Latin kienu jgħidu ħobsint u ħobs ħatibqa', imbitint u mbit ħatibqa' u kienu jittu għaxiraw in-nies jinżlu għall-kub tejhom u daw jiċċajtaw bejnietom. Luteru skandalizza letteralment ruħu ċast qasrit jemmen x'qed jisma'. U fil-fatt kiteb illi ħadd ma jista' jimmaġina id-nubiet u azzjonijiet ix-xellerati li jsiru f'Ruma. Trid tarahom u tismagħhom biex forsi temmen. Jekk jeżisti infern kien kiteb, Ruma mibnija fuqu. Biss li minnu jnixxi kull tip ta' dnub. Ġraw ħafna iktar affarijiet, però waqt li kien Ruma ġrad ukoll ħaġa oħra sinifikanti. L-iskala sankta hija wkoll 21 tarġa tarħam abjad li hemm ġewwa Ruma. Jingħad li huma l-istess turġien li Ġesu tela minnhom biex imur għand Pilatu. U jingħad li ġew xi wħud jgħidu ġew trasportati mirakolosament. Oħrajn jgħidu li kienet Sant Elena, Kostantinu li b'xi mod ġabithom.
Li ġara kien hekk, il-Papa Piju kien ħareġ digrit fejn qal li kull min jitlaħħom għal kub tejħ, kull min jitlaħħom għal kub tiegħu fuq kull tarġijat il-missierna kien se jirċievi indulġenzi, ġifieri maħfra ta' dnubiet passati. Indulġenzi li kun jammontaw għal 9 snin għal kull tarġa li titla'. Ġifieri titlaħħom kollha għandek indulġenzi għal 189 sena ta' ħajtek. Aw inħafrulek id-dnubiet kollha. Luteru mar u beda tila dawn il-fiduċa ta' fimti li qed jagħmel xi ħaġa tajba, però fim minnhom jgħid illi ġie f'sensih staħa minnu nnifsu dwar dak li kien qed jagħmel u rrealizza kemm kien niżel fil-fond fis-superstizzjoni. Jgħidilna dak il kien qam u tar minn fejn kien. Interessanti kif nistgħu naraw minn din l-istampa illi sal-ġurnata tal-lum dil-prattika għadha fis-seħħ. Dak huwa ritratt reċenti. Mela reġa' lura lejn Wittenberg qalbu sewda u nkorlat ukoll b'dak li kien rax kien diżappunt kbir. Ħarstu kompla jdawwar aktar lejn il-Bibja u inqas lejn il-Knisja Kattolika. Staupitz però kien ħeġġu wkoll biex isir duttur tal-Knisja biex kun jista' jgħallem ukoll f'universitajiet. U għalkemm mal-bidu Luteru rrifjuta u ġab bosta skużi, fl-aħħar ikkonvinċih. Fil-fatt fit-18 Ottubru 1512 ingħata l-liċenzja d-dottorat, ġifieri dan kellu 29 sena. Sar duttur tal-Knisja. Bejn l-1513 u 16 insibuh impenjat fl-Università. Jgħallem u jagħti lectures kważi kuljum dwar il-ktib tas-Salmi, l-Epistola l-Rumani u anka nofs litra lill-Galatin. Issa ġara li fl-1517 Papa Ljun 10 kien ħabbar serje ta' indulġenzi biex bil-flus li jinġabru kun jista' jibni l-Bażilika ta' San Pietru. Jiduru jiġbru l-indulġenzi u mbagħad il-flus jibnu l-Bażilika. Dan kompla anqal lil Luteru, mhux ftit għax kompla jikkonvinċih li Knisja Kattolika ma kienx dak li qed jimmaġinaw imma kien hemm dil-korruzzjoni b'mod speċjali fejn jitlu l-indulġenzi. Minflok qatt jeqred u ma jagħmel xejn, kif ġieli nagħmlu aħna, neqirdu ma nagħmlu xejn. Luteru beda jippriedka u jgħallem kull ċans li jkollu kontra daw il-prattiċi. Mhux biss imma bħalma tafu wkoll kiteb il-95 teżi u fil-30 Ottubru sammarhom mal-bib tal-Katedral ta' Wittenberg. Għalkemm ma kienx l-intenzjoni tiegħu, it-teżijiet ġew stampati u xterdu bħan-nar. Mhux biss mal-Ġermanja, ma mal-kontinent kollu dan nqisuh uffiċjalment qisu l-bidu tar-Riforma Protestanta. Sintendi t-teżijiet ma damux biss ma waslu wkoll Ruma, ġifieri għalkemm ma kellhomx l-internet imma b'ħeffa kbira waslu Ruma u Luteru ġie mixli Berezija. Il-Papa kien frustrat bija l-biċċa xogħol u kitiblu anke ittra oħjar editt fejn ngħidu li se jiskomunikah. Jekk ma jħux lura ċertu sqarrijiet li kienet jagħmel u anke xi punti kważi kollha mit-teżijiet tiegħu taħt xarejn ċans. F'Novembru Luteru ġie mistieden jew issejjaħ biex jidher quddiem Assembleja Ġenerali fil-Belt ta' Worms, dik ngħidu l-Diet of Worms fil-Ġermanja. Bit-tama li ġaluh jikkonvinċuh jirtira dak kollu li kien qal. Fl-10 ta' Diċembru però Luteru ħaraq l-editt li kien batlu l-Papa pubblikament. Kien ħareġ u taħ in-nar. Again, dan kompla jirrabja lill-Papa u lill-Knisja. Fil-fatt imbagħad fit-3 ta' Jannar 1521 ġie finalizzat editt ieħor fejn skomunikawh. Xorta der quddiem dan il-Kunsill f'Worms, 3 ijiem fis-16 u 18 ta' April. Nafu li mhux biss ma ċaħadx, ġifieri nafu li mhux biss ma reġax u ħalura dak li għallem imma għamel xi wħud mill-aktar dikjarazzjonijiet memorabbli. Insemmi waħda l-kuxjenza tiegħi kkaptivata mill-kelma tal-Alla. Kuxjenza tiegħi kkaptivata mill-kelma tal-Alla, mhux li kien din ukoll tkun tagħna, l-kuxjenza tagħna. Minn xiex, mhux forsi mill xi jaħsbu n-nies, id-dinja mill-kelma tal-Alla. Ir-riżultat ta' dan, il-fatt li ma ċċettax, editt ieħor tal-Papa li kien jiddikjara lil Luteru bħala eretiku stinat u wkoll kien jipprojbixxi li n-nies jaqraw ix-xogħol tiegħu. Jew anke jkollhom fil-pussess tagħhom xi kitbiet minn tiegħu.
kellu jaħrab Luteru, jaħrab kważi qatta sena sħiħa jistaħba f'Kastell ġewwa Wartburg. Hemmhekk f'kamra beda x-xogħol tiegħu ta' traduzzjoni tat-Testament il-ġdid fil-lingwa Ġermaniża. Okay, f'Marzu mbagħad tal-1522 reġa' ħareġ u rritorna fis-sigriet lejn il-Belt ta' Wittenberg. Dan kien perjodu minn issa l-qudiem ta' vjaġġar, ta' konferenzi, dibattiti, disputi waħda wara l-oħra, pubblikazzjoni ta' ħafna kitbiet li kiteb, etc. Bejn l-1525 u l-1546 ġraw ħafna avvenimenti. L-iktar waħda msemmija dik ir-rewwixta tar-raħħala tal-1525 daw ġew massakrati. Ġifieri nqatlu għax kienu għamlu rewwixta. Meta kellu 41 sena f'dik is-sena stess, Luteru żewweġ lil-Katrina von Bora, waħda mis-sorjiet illi kien hemm biex jaħarbu minn kunvent. Ħafna din id-deċiżjoni sorprendiet il-ħafna minn sħabu u xi wħud minnhom saħansitra qalulu li aħjar kien isib xi ħadd ieħor minn di soru li kienet soru għaliex kien ħajaqla ħafna fil-faġġar ħafna kritika. Però xorta u żewwiġa. Tajjeb ngħidu li żwieġ tagħhom din interessanti wkoll serva ta' mudell għal pastors futuri fil-Protestantizmu. Okay, li qabel ovvjament ma kienux. Kien żwieġ feliċi u kellhom 6 tfal. Fis-sajf tal-1527 għadda minn żmien twil ta' perjodu ta' Mart, anka xi żmien ta' depressjoni. U kien proprju f'din is-sena fejn kiteb il-famuża anja tiegħu Fortizza Soda. Tiskanta anka fl-ar żmien bħalma naqraw is-Salmi u David joħorġu wkoll dawk il-lanijiet, dawk l-espressjonijiet ta' dipendenza fuq Alla anka Luteru. Fl-1534 ippubblika l-Bibbja kompluta bil-lingwa Ġermaniża, kapolavur kbir jgħidu. Tul l-aħħar sin ta' ħajtu reġa' bata minn ħafna Mart u miet fit-18 ta' Frar 1546. Kellu 62 sena. Jingħad l-aħħar kelmiet ta' ħajtu kienu lilek o Kristu għaraft, lilek ħabbejt, lilek għallimt, lilek afdajt, fidejk jinnerħi ruħi. Li bla dubju juruna d-devozzjoni fissata li kellu fuq Kristu. L-istess devozzjoni li Alla ikonna kull wieħed u waħda minnu. Il-ħajja ta' Luteru jiktar minn hekk u jekk tridu iktar informazzjoni tridu tagħmlu li taqraw xi biografija. Kitbu viżibilju ta' biografiji kemm minn Kattolċi li ma nirrakkomandhomx għaliex jibqgħu ċerti li ħajkun hemm jew b'mod sfaċċat jew finfin attakki u kalunji ew anke minn Protestanti. Li nissuġġerilkom di opinjoni tiegħi bla dubju huwa dak ktieb The Triumph of Truth, A Life of Martin Luther, miktub minn Jean Henry Mel d'Aubigné. Dan huwa il-storiku per eccellenza protestant. The History of the Reformation tiegħu huwa l-aqwa tista' taqra. Jiġifieri malija m'hemmx ktieb aħjar minn dan għaliex huwa storiku. Jiġifieri jgħid il-fatti minn ma joqgħod jidħol f'ħafna spjegazzjonijiet personali. Dan ktieb ieħor ukoll huwa tajjeb. Here I Stand. Iktar riċenti A Life of Martin Luther. Dan tajjeb ukoll għax fih ħafna pereżempju fih kronoloġija ta' ħajtu fih iktar faċli ħanajtek. Però daw żewġ kotba min irid mikompli jaqra aktar fuq il-ħajja tiegħu. Ħanħarsu wkoll fuq lejn xi karatteristiċi pożittivi issa. Okay, f'dan ir-raġel, il-patri li jeżżeż id-dinja. Mhux hekk nafuh. L-ewwel nett Luteru kien determinat li jsib il-verità. Kemm hija sabiħa din, anke fina. Meta kien fil-kunvent kull mument li kien ikollu lejn il-Bibbja, għax qed ifittex, mhux kuntent, irid ikun jaf x'inhi l-verità, mhux biss x'tgħallem imma l-verità. Anke lina kemm hija xi ħaġa sabiħa din dejjem infittxu l-verità. Okay? Mhux biss imma l-għana u li nitaħajtu kien wara li sab il-verità li jippreserva u jipproklama. Jipproklama l-verità, ma kienx jipproklama dan id-dutrini li vvintaw, l-opinjonijiet tiegħu xi ħossu, anke di kultant imbagħtu minn aħna, ssiba titkellem man-nies u jibdejlek għax jien naħseb għax jien inħoss mhux importanti x'tħoss inti, mhux importanti l-opinjoni tiegħek, importanti l-verità. X'inhi l-verità tagħlek kif inhi rivelata fil-Bibbja. Ġifieri Luteru kien ifittex il-verità li jippreserva u anke jipproklama il-verità.
u mhux l-idejat tiegħu. Nistgħu ngħidu għalkemm ħafna edew jgħidu mhux hekk, illi vera kien raġel soċjevoli Luteru minn tagħna. Dan joħroġ ċar kif, mhux mill-immaġinazzjoni, mill-korrispondenza tiegħu. Għandna f'nitri li kiteb il-ħbieb u qraba u toħroġ din. Kien raġel minn tagħna. Żgur li ma kienx iżomm f'qalbu għad-deni. Kemm hija importanti li nafu li hemm każ minnhom jurina x'tip ta' persuna kien Luteru. Meta Johann Tetzel dak kien id-Dumnikan il-Perċimes li kien jieħu ħsieb l-indulġenzi sewwa kien jitrevilja dan f'idejh kien dal-business kollu, allura kien għadu kbir ta' Luteru, intendi. Però meta dan marad kien fl-aħħar ta' ħajtu sħabu kollha abbandunawh. Luteru mar jarah offrilu saħansitra kliem ta' komfort. Dan huwa raġel li ma kienx iżomm f'qalbu ukoll għad-deni li persuna bħal dan żgur kien għamillu bil-kliem u l-predikazzjoni tiegħu. Luteru kien gwerrier spiritwali. Ġifieri kien lest joħodha kontra kull tip ta' ereżija u mhux jibqa' siket. Kemm jiġri naħna wkoll li illum il-ġurnata donnur tabna nibżgħu nitkellmu kif naraw l-ereżija, kif naraw l-iżball. Luteru ma kienx hekk, kien gwerrier spiritwali. U l-kuraġġ tiegħu anke meta nikkunsidraw il-karattru tiegħu hija xi ħaġa fenomenali. Waqaf quddiem kunsilli saħansitra ħadha kontra il-Papa nnifsu. Mhux biksuħad, imma l-kuraġġ li Alla tah. Kien teologu wkoll ta' ċertu kalibru, xi wħud ma jarawix dik, dan joħroġ ċar fil-famuż Bondage of the Will, aqraw ħataraw il-moħħ il-ħsieb tat-teologu li kien Luteru. Skularu kittieb. Żied insemmu li traduċa l-Bibbja kif għadna fil-lingwa Ġermaniża jingħad li t-Testament il-ġdid qalbu mill-Grik ta' Erasmu f'11 ġimgħa. Ġifieri immaġinaw. U anke lilu nafu l-ordni li għandna fil-Bibbja llum. Għat-Testament il-qadim avolja kien struit fl-Ebrajk, però ma traduċix waħdu. Jingħad li saper boħra u talab l-għajnuna tagħhom. Team player. Mhux one man band, kemm għandna x'nitalmu, kemm ċertu pastors huma one man band, kollox huma. Luteru ma kienx hekk għalkemm kien kapaċi. Team player ukoll, kien hemm momenti li daħħal il-ħadd ieħor fix-xogħol fil-ħidma tagħha. Kien predikatur u għalliem kapaċi. U din kien jenfasizza, mod speċjali meta xi ħadd jgħidlu rid nagħllem. Trid kollok ħila biex tgħallem, again anke llum, ridem jikkonverti jitfgħu mill-ewwel fuq il-pulptu jibda jgħallem. Għalliem kapaċi ta' ħila, hekk kien Luteru u hekk kien jgħallem. Il-daw kollha li kienu jiġu għandu għal xi parir. Trid tkun ta' ħila, Alla jrid ikun dak lajnuna, donak, tkun studjajt, eċċetera. Luteru uża wkoll il-mezzi kollha leġittimi biex jarrafu x'għandha l-Evanġelu u l-veritajiet tal-Iskrittura. Din interessanti. Kull mezz ta' dak iż-żmien li Luteru seta' juża użah. Allura nsibuh juża l-kitba ta' kotba, tracts fuljetti, itri, lectures, dibattiti, disputi fi knejjes anke f'universitajiet, sintendi il-mezz maġġuri x'kien il-pulptu u l-predikazzjoni. Anke imisna nitalmu kemm qed nużaw kull mezz leġittimu, aħna ma nużawx mezzi karnali, ma rridux nużaw mezzi mondani tad-dinja, imma mezzi leġittimi kemm qegħdin nużaw għax Alla tagħhomna kodba, kitbiet u modi oħra, predikazzjoni mod speċjali. Importanti din, kultant naqgħu lura. Ċertament Luteru ma kienx ambizzjuż kemm jikkritikaw fuq din. Mu veru xejn, laqgħat taċċetta flus u pagamenti għal kodba li kienu jinbiegħu qatt maċċetta u mhux biss. Iddispjaċi ħafna li d-dixxipli tiegħu tlaqmu Luterani. Id-dispjaċir kbir kellu li fi żmien meta kien għadu ħaj. U qatt ma xtaq li jitolla jew jitpoġġa bħala xi kap ta' moviment fiċ-ċentru, qatt ma xtaq din. Għaliex l-unika ambizzjoni tiegħu kienet li jara l-verità tal-Alla, speċjalment dik li għandha x'taqsam mal-Evanġelu tas-salvazzjoni meħlusa mixkil li għal sekli kbar kienet ilha taħtu. Again, kemm hawn min forsi mhux fostna hemm li xtieq jitolla, xtieq li jidher, ejhu l-pożizzjoni hu, pożizzjoni prominenti. Luteru ma kienx hekk. Ma nistgħux ukoll ma nsemmux fl-aħħar mhux inqas kemm kien raġel ta' talb.
Lil Melanchthon xi ħadd darba kitiblu hekk dwar Luteru fitra. Ma jgħaddix jum li ma jqattax xi 3 sigħat fl-aħjar ħin tal-ġurnata fit-talb. Ir-raġel jindirizza l-Alla bħala ħabibu, iżda b'reverenza u gravità kbira. Priedka għalina illum, kemm għandna bżonn inqattaw ħin iktar fit-talb u kif għandna nindirizzaw l-Alla mhux bħala body, all right, imma vera bħala missier, però b'reverenza u b'qima. U kiteb ħafna fuq it-talb. Nsemmilkom żewġ kwotazzjonijiet. Jekk imqar nitraskura t-talb ġurnata waħda biss, in-nar tal-fidi jonqosli bil-kbir. Li titlob tajjeb huwa l-aħjar nofs tal-istudju. Għalina li forsi naħdmu biex nippreparaw li titlob tajjeb huwa l-aħjar nofs tal-istudju l-preparazzjoni. Jekk taqraw x'kitbu fuq Luteru, again, mill-Kattolċi, żgur tiċċassaw bil-mod feroċi, anka jekk mhux sottili, li attakkaw il-karattru tiegħu. Jimmalafamawh u jikkalunjawh biex minn għalihom ikissruh, jeliminawh, jeqerduh, però kollu għal xejn. Għaliex kif qalu fit-testament tiegħu, matul ħajti kont il-pesta għal papiżmu u hekk se nibqa' wara mewti. Nagħlaq bi kliem Thomas Carlyle li ddeskrivi hekk. Lil dan Luteru nsejjaħlu raġel kbir. Kbir fl-intellett, fil-qlubija, fl-affezzjoni u l-integrità. Wieħed mill-bnedmin l-aktar amabbli u prezzjużi. Kbir, mhux bħal obeliska mnaxa, iżda bħal muntanja tal-Alpi. Tant kien sempliċi, onest u spontanju, bla ma qatt jippoża biex jidher kbir, illi jeżista għalan ieħor milli sempliċiment biex ikun kbir. Kien eroj spiritwali u profeta ta' bilħaq. Wieħed li dawn is-sekli u ħafna oħrajn li għad iridu jiġu se jkunu grati lejn Alla għalih. Dak kien Luteru il-ħajja tiegħu fuq mu anke xi karatteristiċi pożittivi illi naħseb għandna ħafna x'nitalmu u niġu ispirati minnhom għall-ħajja tagħna. Ħanaddu għal Calvino, Giovanni Calvino. Nagħmlu l-istess ħaġa forsi finqas ħin. Calvino u importanti dawn għaliex kif għadna l-ħajja tagħhom hemm bżonn insiru nafu naqra iktar milli forsi nafu biex niġu ispirati. Twilet fl-10 ta' Lulju fl-1509 ġewwa Noyon fi Franza. Biex impoġġu ħajtu f'kuntest, tajjeb, niftakru li meta twilet Calvino, Luteru kellu 25 sena, okay? U meta Luteru sammar it-teżijiet, right, Calvino kellu 8 snin. Jiġifieri, inqisu l-Calvino bħala riformist tat-tieni ġenerazzjoni, second generation, kif aħna xi wħud minna, pereżempju, Kristjani hija second generation. Kien jammira ħafna lil Luteru Calvino, tant li darba anke l-sieħbu Bullinger qallu hekk. Anki kieku Luteru kellu jsejjaħli demonju lili, xorta nibqa' nqisu bħala għaddej eċċezzjonali tal-Alla. Però qatt ma ntaqa' miegħu personalment, kemm dam ħaj qatt ma kellu l-okkażjoni li jintaqa' wiċċ imbuċ miegħu. Ftit nafu dwar il-ġenituri ta' Calvino, nafu li kienu Kattolċi, ommu kienet magħrufa għal ħajja qaddisa. Ġifieri kienet renomata għal dusija tagħha, però mietet meta kien għadu żgħir. Missieru kien nutar ta' ċertu kalibru u rispettat ħafna fil-belt. Sintendi l-pjanijiet tal-binhom kienu li preparawh għal karriera fil-Knisja u ta' 14-il sena missieru diġà kien iddeċida li Calvino kellu jsir assis. Kienet familja sinjura, għal kuntrarju tal-familja ta' Luteru. Minn ċkunitu Calvino kien juri sinjali li jgħat jibrilla fl-intellett. Immaġinaw din. Ta' 16 sena ħalawrija ekwivalenti għal masters, għall-MA tal-lum. Fil-fatt kella ssir eċċezzjoni għalih għax wieħed irid ikollu tal-inqas 23 sena biex tingħata din id-degree. Ta' 16 sena Calvino diġà kien ġab dan araw l-intellett, ġifieri minn żgħir. Allura fil-fatt għadda l-istudju, z-żosija tiegħu jistudja kif qalilna tajjeb Paul l-4 branki l-filosofija, teoloġija, letteratura u l-liġi. L-4 huma daw. Involut
fihom għal snin twal fl-aqwa universitajiet u kulleġġi. F'dan iż-żmien ġara li missieru induna li kien ikun aktar profitabbli li Calvino flok qassis isir avukat, u Calvino obdieħ. Xxiftja l-focus tiegħu. Anki dan iż-żmien tant kien jibrilla li jingħad li meta xi professur kien ikun marit, Calvino kien jieħu postu jgħallem il-lezzjoni hu. Ġifieri anke f'dan iż-żmien. Ta' 23 sena, 23 fl-1532 ippubblika l-ewwel xogħol tiegħu. Tafu x'kien? Kummentarju akademiku fuq il-filosofu Seneca. Pubblika. Però kien fjask. Fjask, mhux għax ma kienx tajjeb, għax ma nbih assolutament xejn ma mar tajjeb. Ġifieri kienet diżappunt kbir. Però jekk din is-sena kellha da diżappunt kbir, din is-sena kellha wkoll l-ikbar mument sinifikanti ta' ħajtu li hija l-konverżjoni. Ma nafux biċ-ċert eżatt, meta jew kif seħħet il-konverżjoni tiegħu, u nnifsu ma jsemmi ebda bniedem partikolari li Alla nqeda bih. Però ħafna jgħidu illi f'dan il-perjodu qabel kuġinuh ċertu Pierre Robert Olivetan li kien l-ewwel wieħed li traduċa l-Bibbja fil-lingwa Franċiża. Kuġinuh kien għadda ħafna żmien jiddiskuti miegħu jkellmu jwassalu l-Evanġelu. M'għandniex ċertezza fuq dina. L-informazzjoni li Calvino nnifsu jagħtina dwar il-konverżjoni tiegħu u din insibuha fil-prefazzju tal-kummentarju dat-tip tas-Salmi. Hemmhekk jitkellem hija skarsa, però hija kif jgħidu l-Ingliżi to the point. Hija to the point. Jgħidilna li kienet konverżjoni mhix mistennija u f'kolb mill-Kattoliċeżmu għal fidi ġdida li kienet qed taħkem l-art. Daqshekk jgħidilna. Però mbagħad ovvjament ikompli u jgħaddilna waħda mill-frażijiet għalija memorabbli ta' Calvino fejn jgħid Deus subegit. Alla elibni. Alla elibni. Alla eleb is-suġġett tal-qalbi qal li kienet ibbieset kontra l-verità tal-Evanġelu u għamilha mansweda. Doġli. Kelma Alla elibni. Kif tista' ma mustib mod aħjar li tispjega l-konverżjoni tiegħek. Alla elibni. Rattabli qalbi. Wara l-konverżjoni mal-ħabta tal-1532-33 Calvino mar Pariġi. U hemm ingħaqad mal-Luterani Franċiżi minħabba l-lingwa. Xi żmien wara intaqgħu wkoll ma' Jacques Lefebvre. Dak kien riformista Franċiż, dak iż-żmien kellu xi 100 sena, Xieħ Akka. U li prova jirriforma l-Knisja Kattolika minn ġewwa mingħajr ma jitlaq. Kien ilu hemm, kien riformista hemm bil-ħsieb li ħajrriforma. Calvino konvinċa ruħu li xi ħaġa bħal din mhix possibbli. Għal xejn. U l-ħabta tal-1536 kien ħa deċiżjoni definittiva li nqata kompletament mill-Knisja Kattolika Rumana. Għamel pjanijiet biex jitlaq Franza u jmur Strasburgu, biex hemm jimpenja ruħu fil-kitba. Dak kien il-pjan imur hemm u joqgħod jikteb. Jikteb ovvjament hemm xogħol li għandu x'jaqsam mas-saltna tal-Alla. Però li ġara kien li minħabba xi inkwiet ħa titur, ħa dawra u waqaf Ġinevra. Dina millu smajtu. Għal-fama ta' Calvino ġriet qablu, tiġà ġifieri kellu fama tajba, u riformista William Farel stiednu biex jibqa' hemmhekk, ma jibqax sejjer. Calvino għal-bidu rrifjuta minħabba dak li qal, għallu hekk. Minħabba nuqqas ta' ħila tiegħi, da Calvino qed jitkellem, il-bżonn tal-kwiet biex nistudja, il-karattru tiegħi u li jien ma noċ minix tajjeb u niflaħ għat-tali attivitajiet li kienu mitluba minni. Araw kif kien iħares ukoll lejh innifsu, u kien xi ħadd ieħor kien jgħidlu żgur ara niġej. Imma l-idea ta' Calvino tiegħu innifsu ma tantx kienet orja. Farel għeddu bil-korla talla, all right? Għeddu, ġifieri letteralment, u għallu biex ma jħallix l-istudju jew xi forma oħra ta' self-pleasing tkun ostaklu u jirrifjuta milli jibqa' hemmhekk. Mirbuħ miż-żelu ta' Farellu, forsi mbeżza wkoll mit-teddid divin, Calvino baxxa rasu
u aċċetta. U kien hawn f'Ġinevra li prattikament qatta l-kumplament ta' ħajtu. Ħlief mal-perjodu ta' 3 snin ta' eżilju li ġara kien li wara sentejjem jippriedka u jgħallem inqalgħu konflitti teoloġiċi u x'kanaw il-barra. Tefgħu il-barra. Minn hemm mar Strasburgu mtaqqal u ddispjaċut li x-xogħol tiegħu li beda kellu jaqaf ħesra. U kol telaq b'sens ta' falliment, tibda biċċa xogħol, immaġinaw ikeċċewk lil hemm. Hemmhekk għamel 3 snin kif għadna. Kien il-pastor ukoll ta' refuġjati li tkellmu bil-Franċiż, però kienu 3 snin sbieħ. Jgħid li kienu snin tranquilli, feliċi, tantu hekk li meta mbagħad reġgħu qalulu biex jirritorna Ġinevra tqatta minn ġewwa. Rid jibqa' hemm ma ħass ukoll ir-responsabilità li jirritorna Ġinevra. U hekk għamel. Anke hawnhekk kemm aħna nimxu fuq il-ħass kultant, u mhux ir-responsabilità d-dover. Kemm kien aktar kuntent fejn kien, però id-dover li Alla ġalu jaċċetta u jirritorna lura Ġinevra f'dak il-post li kienu xkanawh il-barra. Hekk għamel u prattikament baqa' hemm 23 sena. Ġifieri mbagħad il-kumplament ta' ħajtu qattaħ hemmhekk, impenjat lecturing, predikazzjoni, kitba dokumentarji, edizzjonijiet varji ta' l-institutes, il-Magnum Opus tiegħu u xogħol ieħor. Sa dan iż-żmien ukoll Calvinu għalkemm kontra ċelibat kien għadu ma żewwiġ, kien għadu single. Però mbagħad ta' 31 sena fl-1540 inkoraġġut u mbuttat jgħidu minn sħabu miżżewweġ lill-armla Idelet Debur. Sentej wara f'Lulju weldet iben, l-ewwel iben tagħhom, però dan miet wara ftit ġranet. Calvinu jikteb ittra kommoventi li ssieħbu Peter Viret u jgħidlu hekk fost affarijiet oħrajn. Ċertament il-mulej ferini severament fil-mewt tat-tarbija tagħna. Immu nnifsu missier u jaf x'inhu tajjeb għal uliedi. Again, araw ir-raġel fejn qiegħed, mhix ċajta. Fis-sena 1546, is-sena li Luteru miet, Calvinu sab ruħu bħala l-mexxej, il-lider tar-riforma. Miet Luteru f'daqqa waħda da sab ruħu bħala u l-mexxej u minn dakinhar ħafna kienu jiġu Ġinevra minn kwalinkwa post biex jintaqgħu miegħu biex jisimgħu jippridka u anke biex jitolbuh pariri personali u anke dwar tmexxija ta' knejjes, eċċetera. Martu dan iż-żmien kellu 37 sena. Immaġinaw personaġġ daqshekk fil-qalba ta' dak kollu li qed jiġri. Martu mietet wara marda fit-tul fl-1549 u Calvinu għamel żmien imnikked ħafna. Fatt qatt ma reġa' żewweġ. L-aħħar snin ta' ħajtu qatt tagħhom fil-kitba, b'mod speċjali kitba kontroversjali, u kellu jsofri minn diversi mart u kundizzjonijiet. Mippubblika l-ewwel l-edizzjoni finali fl-1559 tal-Institutes ta' huwa l-ikbar xogħol tiegħu, kif ukoll l-istqarrija ta' fidi bil-Franċiż. Għal 4 snin sħaħ baqa' jippridka mill-pulptu tal-Knisja ta' San Pietru f'Ġinevra u l-aħħar darba li ppridka kien fis-6 ta' Frar tal-1564. Fis-27 ta' Mejju ta' dik is-sena għadda smewwitija u kellu 54 sena. B'rikjesta tiegħu stess talba qabel ma miet, indifen ġo qabel mhux immarkat. Propju biex ma jinbdix xi kult kif ma ġarax, jew moviment fismu kif ġara fil-każ ta' Luteru. U llum il-ġurnata ħadd eżattament mhu ċertu ma jaf fejn hu midfun Calvinu. Again, jekk tridu taqraw iktar milli għattilkom jien, m'hemmx dubju illi il-biografija per eċċellenza hija The Life of John Calvin ta' Theodore Beza. Beza kien wieħed mill-ħbieb tiegħu, kull fejn kien imur kien ikun miegħu. Allura għandna biografija tajba. Dan huwa din hija edizzjoni editjata, però nixtieq ukoll nissuġġerilkom żewġ kotb oħra li għalkemm mhumiex uffiċjalment biografiji, però huma tajbin ħafna għaliex. John Calvin, His Life and Influence, Robert Raymond, it-teologu fi żmienna. Da tajjeb ħafna għaliex dawn huma sensiela ta' lectures li kien ta'. U allura meta għandek sensiela ta' lectures, l-informazzjoni mhix daqshekk tqila bħal meta taqra biografija, hemm għandek chapters
u jieħu l-ħajja tiegħu. Għaw kapitlu tajjeb ukoll dwar il-każ forsi ma tafux bih ta' Servetus, trattament serju ta' dak il-każ teba' fil-ħajja ta' Calvinu. Però anke da tajjeb The Life of John Calvin ta' W.J. Grier. Dan ma kienux lectures, daw kienu sensiela ta' artikli. Ma nafx hekkux fl-Evangelical f'wieħed mill-periodicals evangeliċi. U t-tfal tiegħu pubblikawhom u kollu ma tajbin għax huma konċiżi u flimkien ituna stampa wiesa tal-ħajja tiegħu. Mela biex nibdew ngħaddu wkoll għall-aħħar parti. Ħanħarsu lejn xi karatteristiċi pożittivi li spikkaw f'dan raġel, ir-riformista ta' Ginevra, hekk nafuha. Fiżikalment Calvinu kien ta' tul medju kien magħlub ewda jgħidu, gattarell. Min natura, ġifieri l-karattru tiegħu kien pjuttost timidu wkoll. Xi wħud jinsistu li kien qabeżżieħ u riservat. Fil-fatt dan il-fatt jagħmel kuraġġ tiegħu straordinarju. Naraw kif Alla jibdel. Jibdel b'bniedem timidu jagħmlu l-juna ngħidlek għalih. Ninkoraġġixxu ruħna aħna. Xi wħud jgħid nibża jinnistħi. Orrajt dak il-karattru tiegħek Alla jibdel. Alla jibdlek, u jista' jagħmlek kuraġġuża bil-qawwa tiegħu. Jiġifieri hawn il-każ ta' Calvinu joħroġ ċar. Fil-fatt il-qlubija tiegħu kienet xi ħaġa tant straordinarja u ma żammx lura, qatt ma żamm lura milli jesponi kull tip ta' falsità bħal Luteru, jopponi kull tip ta' ereżija kull darba li ntaqa' magħha. Kemm għandna bżonn nitolbu li aħna wkoll ma nqogħdux lura, b'imħabba ma b'fermezza kif ħanaraw ukoll. F'Żożitu gawda s-saħħa. Kien pjuttost saħħu, però fit-tletinijiet, ġifieri dan anke minħabba riżultat ta' drawwiet ta' studju, da ġieli qas kien jorqod u jiekol. Nafu, ġranet sħaħ biex jistudja u jaqra l-Bibja, qas jorqod u jiekol. U ovvjament ġiet lil saħħtu m'għamilx. Kien ibati minn bosta mart u ġijat. Il-lista, sinċerament meta taqra, tanti twila u ddeskriva l-kondizzjoni tiegħu bħala taqbida mortali kontinwa. Fuq xi ħadd meta tismaħħa tajt esaġerazzjoni. Għalhekk isemgħu. Aktar faċli semmi il-mart li Calvinu ma jbatix bih milli dak li jbati bih. Ġifieri storikament mhix ċajta, madankollu qatt ma ntela, però baqa' ħabriki. Il-ħidma kontinwa tiegħu hija xhieda tal-enerġija. U mbagħad inqum inħadd filgħodu, b'naqra Asna, ma niġiġ il-Knisja. Letteralment, għandek dal-bniedem illi kien iġġielet ma' mart kontinu u kroniku xorta baqa' impenjat li Alla. Talima forsi ċanfira għalina li mal-ewwel diffikultà nirtiraw. Fil-fatt Calvinu kellu sens qawwi kif għadna ta' dover, ta' responsabilità lejn Alla u lejn is-seħħa tiegħu. Kemm nixtiequ li għandna dan is-sens ta' responsabilità. U kien raġel sottomess għar-rida tal-Alla u għad-direzzjoni divina. Din kienet xi ħaġa fondamentali għal Calvinu. X'inhi rida tal-Alla, insir nafa imbaxxi rasi għaliha. M'hemmx, mingħajr kompromess, mingħajr ħafna lob. Poġġelu nnifsu għad-dispożizzjoni tal-Alla u mhux biss fittex li ma jagħmel xejn ħlief ir-rieda tal-Alla, imma li jagħmel ir-rieda kollha tal-Alla. Mhux biss fittex li ma jagħmel xejn li fir-rieda tal-Alla, imma li jagħmel ir-rieda kollha tal-Alla. Calvinu kien kapaċi jiddilja mal-weġad illi ġarrab bl-aħjar mod possibbli. Għallu xi konvint u darba stqalek. Dawn il-weġad, dawn l-afflizzjoni għal ftit ta' żmien, ftakru għadi, għal ftit, u jservu u jaħdmu għal ġid akbar ta' ruħi. Brid kalina nfusna. Afflizzjoni, problema, diffikultà, mart għal ftit ta' żmien. U jservi u jaħdem għall-akbar ġid ta' ruħi. Wara kull disgrazzja jekk nistgħu sejħu lek, Calvinu kien mill-ewwel xammar il-kmiem u jirritorna għall-ħidma. Ma jfakkarkom xil-profet Eżekjel, ta' fuq il-famuż vers li hemm Eżekjel 24:18 kiteb hekk. U filgħodu kellimt il-poplu, u marti mietet fil-għaxija, u la da filgħodu għamilt kif kont imqabbad nagħmel. Kif tista' tgħid? Filgħodu kellimt il-poplu, fil-għaxija mietet marti, u la da filgħodu rġajt mort.
ħanservi lill-Alla. Hekk kien Calvino wkoll. Bla dubju kien skolar u awtur brillanti. Ngħiduha mingħajr ebda problema l-akbar u l-aqwa teologu Protestant. L-Institutes of Christian Religion tiegħu żgur hija l-aqwa teoloġija sistematika li qatt tinkitbet u xogħol ta' teoloġija pastorali dik wħud jinsewa mill-aqwa. Kellu intellett straordinarju u memorja li żomm sintendi u dejjem baqa' jfittex, interessanti li jikber fit-tarif. Dejjem rid jitgħallem iktar. Alright, ma nifqux anke aħna, nafu kemm nafu, ejjew nibqgħu nixtiequ biex nitgħallmu iktar għax qatt ma nafu biżżejjed. Interessanti dak li beża għal fuq. Wara li konverta Calvino iddedika lilu nnifsu kompletament lill-Alla. Baqa' awtur u skolar immissa minn issa l-qudiem it-talenti naturali kollha tiegħu iddedikhom purament għas-servizz tal-Alla u ta' niesu. Ikkonsagra d-doni u l-kapaċitajiet kollha tiegħu ta' studju u awtur mingħajr riserva għas-servizz tal-Alla u tal-Evanġelu. Qed tifhmu kemm hu sabiħ dan huma x'inhuma d-doni naturali tiegħek li għandek, ħaddimhom imma ħaddimhom għas-saltna tal-Alla u għall-ġid tal-Knisja tiegħu. Hija xi ħaġa li spikkat f'Calvino. Madankollu qatt ma kien jiftaħar bil-kapaċitajiet tiegħu, anzi, kif rajna, pjuttost kellu idea naqa' baxxa tiegħu innifsu. Jekk f'Calvino spikkat il-bniedem intellettwali, spikka wkoll il-predikatur. 25 sena sħaħ fil-pulptu jipridka. Xi drabi saħansitra darba kuljum u anke darbtej kuljum. Min jipridka jaf, ġifier dal qed ngħidu. Minkejja tinsewx saħħtu. Minkejja saħħtu, immaġinaw. Il-part l-kbira ta' ħajtu m'għaddix fi-sliem, li f'xi żmien li għadna, imma pjuttost f'kontroversja kontinwa. Kellu għan fondamentali, u dan dejjem kien wieħed kostruttiv, mhux distruttiv. Orajt anke fil-kontroversja Calvino joħroġ bħala xi ħadd li dejjem xtaq jibni, mhux ikisser. Kellu prinċipju interessanti dan li dejjem kien jgħid li jimxi fuqu. Suaviter in modo, fortiter in re. Amabbli fl-imġiba, qawwi fl-emil. X'jiġifieri? Għamel dak li għandek tagħmel. Bl-iktar mod, jew bl-iktar mod inoffensiv. Però għamlu xorta b'fermezza. Għandna bżonnu dal-bilanċ illum, meta naraw kif nitkellmu ma' xulxin, meta naraw il-post fuq Facebook, kemm għandna bżonnu dal-prinċipju. B'fermezza imma b'mod pjaċevoli, alright, mhux dik iċ-ċertu rabja. Tajb li ngħidu li Calvino wkoll kien il-kittieb ta' ittri tal-era ta' żmien riformista per eċċellenza. Kiteb 4271 ittra li għandna, alright, u xi wħud minnhom mhux post ta' ġiġlin, imma trattati sħaħ. Jiġifieri u fihom min irid jintaqa' mal-Calvino veru hemmhekk. Tlifniha din l-arti. Tlifniha. Xogħod dalla tagħna, ittra. Għandek ħuk, għandek oħtok, tissuspetta li għaddejja minn żmien diffiċli. Ktiblu ittra b'imħabba, ħarenti. Ħasra li tlifna din l-għodda kbira, alright, li nikbu l-xulxin. Mullum forsi thumbs up u like għammorru. Calvino kien jikteb u jiftaħ qalbu u jagħti pariri lil dawk kollha li kellhom bżonn. Kien bniedem kapaċi jistenna, kapaċi jimxi pass ta' nemla kif ngħidu u jaħdem b'dak li kellu f'idejh. Anke hawnhekk kien jaħtaf kull opportunità u kien kapaċi jagħmel ċertu aġġustamenti. Ħafna kritikaw li anke għamel ċertu kompromessi. Però nafu kemm kien bniedem bil-għaqal. Dejjem fittex il-ġid jew l-benessri ta' Knisja u l-purità tagħha. Dejjem xtaq li Knisja jerġgħaha lura għal dak il-pattern ta' li nsibu fil-Testament il-ġdid. U kien għamel ħafna fil-fatt li jgħidu żejjed biex jerġgħaha lura għal dak iż-żmien. In-nuqqas ta' importanza li kien jagħti lilu nnifsu semmejniha u anke nuqqas interess li ħwieġ materjali. Hemm dawk kienu jispikkaw fiha. Ma fittix li ikun sinjur, alright, u fil-fatt miet relattivament fil-faqar.
Kien raġel li ma qatx lura milli juri wkoll affezzjoni il dawk ta' madwaru. Madankollu kien jgħidha kif inhi. Fatt ħafna kultant kienu jikkritikaw illi ċili kien jgħidha anke wkoll naqa' goffa iż-żejjed. Però l-affezzjoni u l-imħabba li dawk ta' madwaru kienet toħroġ spiss. Ma jistax jonqos illi bħal Luteru ngħidu li kien raġel ta' talb. Kull bniedem Alla fittex wara l-ħassib li huwa raġel ta' talb. Kien konvint li mingħajr dixxilpina wieħed ma jnexxilux jitlob tal-muwadi. Inut li nixtieq nagħmelek tkun dixxiplinat. Inkella ma jnexxilekx titlob id-distrazzjonijiet li għandna. U kien għalhekk irridu nistabilixxu ċerti ħin għat-talb għaliex inkella faċilment ninsew. Nafuha mill-esperjenza. Ukoll għalhekk it-talb ma jbiddilx is-sitwazzjoni u Alla li jibdel is-sitwazzjoni bit-tweġiba għat-talb. Ukoll mit-talb toħroġ kull ħaġa oħra. U t-talb li mhux akkumpanjat mill-isforzi tagħna ma jwassal għal ebda riżultat. Nistgħu nsemmu ħafna aktar kotazzjonijiet. Nikkonkludu wkoll billi ngħidu l-għanew li intaħajtu. X'kien? Jigglorifika l-Alla. Soli Deo Gloria. U jingħata bruħu b'ġismu biex iwettaq din ir-rieda tal-Alla. Blaħniena ġieli anke lejn saħħtu stess kif rajna. Fil-fatt l-arma jostiġil tiegħu kif forsi nistgħu narawha sabiħ wisq. Id b'qalb fiha bil-kliem nofrilek qalbi, sit, minnu fih u sinċerament. X'motto nistgħu nieħdu għall-ħajja tagħna. Okay? U mhux biss motto imma li ngħixuh. Nofrilek qalbi, sit, minnu fih u sinċerament. U ħajtu mill-bidu ta' tmiem ċertament kienet xi ta' dan. L-aħwa minkejja d-difetti fil-karattru tiegħu. Għax kellu difetti. Minkejja kif semmejtilkom it-teba tal-involviment tiegħu ħafna drabi esaġerat ukoll fil-ħruq tal-eretiku, Servetus, Calvinu ċertament jibqa' wieħed mill-eroj tar-Riforma Protestanta, ġgant tal-fidi. Dwaru l-istoriku Adolf Harnack għalhekk. Bejn Pawlu, l-Apostlu, u Luteru Riformista, Wistin kien l-aqwa bniedem li Alla tal-Knisja tiegħu. ċertament nistgħu nżidu li minn Luteru Riformista sal-ġurnata tal-lum m'hemm ebda bniedem akbar li Alla tal-Knisja tiegħu minn Ġwanni Calvin. L-aħwa biex iwettaq il-pjanijiet tiegħu Alla dejjem inqeda, għadu jinqeda bil-bnedmin, irġiel u nisa. Illum hekk kif din is-sena niċċelebraw 500 sena mir-Riforma Protestanta rridu roddu ħajr għal Luteru u għal Calvinu, żewġ tiġganti li mxew fuq l-art fis-seklu 16. Ħarisna fuq li ħajjithom, għażilna li nkonċentraw biss fuq il-pożittiv, okay, fil-karattru tagħhom, stajna rajna l-iżbalji u tallimna minnhom imma m'għandniex ħin. Ma semmejniex kollox, żgur għax impossibbli. It-tnejn li huma bħal kull bniedem ieħor tal-Alla, bħalna l-koll. Għamlu l-iżbalji saqajhom tat-tafal, m'għandniex dubju. U dan għalfejn dan biex ifakkarna li ultimament il-fidi tagħna tkun falla, waħdu mhux f'ebda bniedem, alright, li huwa għaddej indenju infallibbli. Lil dawn iż-żewġ eroj u ħafna oħrajn li jgħixu qabilhom u anke warajhom Alla ġbu jsejħilhom mod individwali, Alla ġbu jikkonvertihom. Ħadem bil-qawwa fil-ħajja tagħhom permezz ta' persuni u ċirkostanzi, fornihom b'karattru, personalità, abiltajiet, talenti u doni, sawwa fuqhom il-grazzja u l-qawwa skont il-missjoni li għalih sejħilhom. Użhom għax-xogħol partikolari mħejja lihom u permezz tagħhom birek il-Knisja u nistgħu ngħidu birek ukoll id-dinja. Illum il-ġurnata ħajjithom imissa sservi ta' eżempju u ta' aspirazzjoni u sfida lina wkoll. Giovanni Knox, eroj ieħor li m'għaddili għajniex miegħu, m'għaddili għajniex fil-ħajja tiegħu ma tkellimniex fuq u kellu dil-konvinzjoni. Alla ta' l-ispirtu tiegħu lil nies sempliċi b'mod abbondanti. L-aħwa l-istess spiritu santu li ħadem fil-ħajja ta' dawn l-eroj tar-Riforma u trasformhom fi bnedmin ġodda, irid u kapaċi jaħdem fil-ħajja tagħna wkoll u jitrasformana. Xejn inqas, l-istess Spiritu Santu li konvertihom
fetħilhom għajnejhom għall-Evanġelu nittama li jagħmel l-istess fina u jekk m'għamilx nittama li jasal biex jagħmel. L-istess Spiritu Santu li ngħatalhom biex iwettqu l-missjoni speċifika f'data lilhom jingħata u qed jingħata wkoll lilna biex inwettqu l-missjoni speċifika li Alla għandu għalina illum. Jiena ċert li s-sejħa ta' kull wieħed u waħda minna dvarja. Is-sejħa li kellu Luteru, li kellu Calvinu f'ċerti aspetti, però hija daqshekk importanti wkoll. Bħas-sejħa tagħhom. Nittama li jarafnija s-sejħa u ninsabu impenjati fedelment fiha. Jalla bħalhom nżommu l-priorità tal-grazzja ħilsa tal-Alla, jalla bħalhom nifqu fuq il-pedament wieħed ta' sola skrittura bla ma netħarku. Jalla narfu li bħalma huma kienu strumenti magħżula u effettivi u barka tremenda fi żmien u l-pajjiż li kienu fihom, aħna wkoll kienu strumenti f'idej Alla biex inkunu barka fi żmien u fil-pajjiż li qegħdin ngħixu fih. Il-profeta Daniel qabbel lin-nies tal-Alla, u speċjali dawk li mexxew lill-oħrajn ma' kwiekeb li jiddu fil-firxa tas-sema għal dejjem ta' dejjem. Hekk qal Daniel. Hekk kienu u għadhom Luteru u Calvinu, jalla aħna wkoll inkunu bħalhom, kwiekeb li niddu fis-sema għal dejjem ta' dejjem. Dan sabiex f'pajjiżna u fil-ġenerazzjoni tagħna post tenebras lux. Wara dlam jiġi d-dawl, jiddi d-dawl. U dan mhux għall-glorja tagħna, għall-akbar glorja tagħAlla u l-ġid tal-bnedmin. Amen.